F'6 San Lawrence u Haddingli rċevew l-akbar ammont ta' ilma, ċifri mogħtija lil TVM News mill-Uffiċċju Meteoroloġiku juru illi niżlu total ta' 108.8 mm f'6 f'San Lawrence. B'171 mm San Lawrence qabeż il-medja tal-pajjiż sew għax-xita li għamlet mill-ewwel ta' Settembru. Wara San Lawrence Haddingli b'total ta' 9.6 mm xita f'6 f'dan ir-raħal fil-Beach ta' Malta wkoll niżlet aktar mill-medja nazzjonali b'116 il-millimetru. L-inqas li għamlet xita f'dawn il-ġranet kien fil-Belt Valletta fejn niżlet 50 mm total ta' 99.2 mm sa' issa fil-Belt. U fl-Imsida niżlu 57 mm ta' xita fl-aħħar jiem bit-total minn Settembru xorta jaqbes il-medja u jlaħħaq il-125 mm. Li minn numri iżda din ix-xita x'kienet tfisser għall-bdiewa. Ix-xita kienet tfisser hija benefikali ħafna, konna tniqina nistennew żmien twil. Titqis l-sena l-oħra kienet xita minima ħafna. Xogħol tagħha kienet li naturalment il-wiċċ tar-raba ħajjieħu spin tal-qudiem għax għandu qed jissaqqa bil-ma li hu perfett, tintħassel l-art, għandek is-siġar li rridu dik it-tixriba u dik in-naqr ilma biex itallawha biex jerġgħu jirkupraw mill-misħana tas-sajf li kellna. Joe li għandu l-eliqi u l-irtizet fil-park tal-Majistral għalma TVM News li biex ikun biżżejjed f'sena jridu jinżlu total ta' 60 cm żewġ pidi ta' xita jew inkella 600 mm. Is-sena l-oħra lanqas biss għamel nofs dan l-ammont biex kienet sena ta' nixfa rekord. Il-bidwi iżda għalli Malta trid xita kostanti u bil-galbu kif ġara f'dawn l-aħħar jiem u mhux raru ħsara. Kienet ta' benefiċċju għall-kultura kollha, ġifieri inti jekk għandek il-pjanti bħal muma ħass, bħal muma kaboċċi, patata, dik 100% li ħadu t-tixriba li għandhom bżonn. Issa bħala siġar għalkemm ħajjieħdu sejmhom ukoll bħal medna għadu ftit wisq biex ikollhom l-ilma konservat iktar fil-fond biex jużaw aktar qudiem. Għalli importanti li meta l-art tinxef terġa' tagħmel ix-xita biex bekk ikun assigurat li jibda nieżel dejjem aktar ilma fil-pjan. Għalli bix-xita li għamlet sa issa bidwi għandu 15-il jum mingħajr il-bżonn li jsaqqi u jekk taħseb li x-xita hija biss inkonvenjent, ġew għandu messaġġ għalik. L-iktar persuna li tuħu pjaċir bix-xita huwa l-bidwi. U l-iktar ħaddiem li jbagħti bix-xita huwa l-bidwi. Titqis li biex il-bidwi itallaġ ix-xogħol il-pitkalija tagħmel xita u ma tagħmel xita irid joħroġ bil-boots, irid joħroġ bir-raincoat, irid jixxarrab, jimxi ġoċċa flis biex jaqtalek dik il-brokkola, jew jaqtalek dik il-frawla, jew jaqtalek dik il-ħassa li inti tkun trid għal bżonnijiet ta' kuljum biex tiekol.